Paniku kbir għal madwar 480 immigrant u ħaddiema tal-Aġenzija għal ħarsien ta' persuni li jfittxu l-ażil l-erba' l-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar meta id-dormitorju ewlieni taċ-ċentru miftuħ tal-Marsan ħakem minn nirin kbar li nferxu wkoll għall-ġim. Dan wara ġlieda bejn 20 immigrant li allegatament kienu l-moħħ wara n-nirien. Dak il-ħin fid-dormitorju kien hemm mijiet ta' missirijiet u ommijiet ma' wliedhom boħud minnhom ta' twelid. Bil-biża' l-immigranti u l-ħaddiema tal-awas li jmexxu ċ-ċentru ħarġu jiġru il-barra b'wieħed minnhom spiċċa ġarrab xi ksur. Crew ta' One News li wasal l-ewwel fuq il-post segwa mill-qrib il-paniku li kien hemm fuq quddiem iċ-ċentru b'immigranti deru jinħarġu l-barra fuq l-idejn kawża ta' tħaħen kbar li belgħu. Fl-istess waqt oħrajn deru jidħlu jiġru fiċ-ċentru minħabba xi qraba li kienu maqbudin ġewwa. Imbikma bost ommijiet u missirijiet deru jħadnu lil uliedhom magħhom jiġru l-barra miċ-ċentru fl-isfond ta' daħna kbira. Fuq il-post waslu fil-ħin bosta ħaddiema mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li b'koordinament kbir ikkontrollaw is-sitwazzjoni fi ftit ħin. Magħhom waslu wkoll timijiet mediċi mill-Isptar Mater Dei mexxija mit-tobba Michael Spiteri u Jonathan Joslin li għenu 14 persuna li ma setawx jieħdu n-nifs minħabba tħaħen li belgħu. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija konfermaw ma' One News li s-sodod kollha fid-dormitorju nqerdu għal kollox fin-nirien waqt li l-ħitan kollha mtlow bin-nugrufun. Aktar tard madwar 50 immigrant li spiċċaw bla saqaf fuq rashom tabbew f'żewġ vannijiet u ttieħdu lejn iċ-ċentru ta' Ħalfar. Fi-stqarrija l-Pulizija qalet li arrestat lil 20 immigrant wara li rriżulta li ftit tal-ħin qabel l-immigranti bdew ikissru parti mid-dormitorju. L-immigranti ġew identifikati bl-għajnuna tal-uffiċjali taċ-ċentru wara li ġew ċirkondati mill-Pulizija fuq il-post. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Viktor Għaxa li ħatar bost esperti biex jgħinuh fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.